Jeħtieġ li nindirizzaw ir-realtajiet li għaddejjin bħalissa. Illum il-ġurnata n-nies qed jikkomunikaw permezz ta' immaġini aktar milli permezz ta' mezzi tradizzjonali u għalhekk il-litteriżmu viżiv huwa ħila ġdida li jistħoq l-importanza u trid tiddaħħal fl-edukazzjoni fi stadji avvanzati. Iddikjara dan il-Membru Parlamentari Ewropew Francis Zammit Dimek waqt dibattitu fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu dwar l-immodernizzazzjoni tal-edukazzjoni. Dan wara li matul l-aħħar ġimgħat Zammit Dimek li hu membru tal-Kumitat tal-Edukazzjoni iltaqa' ma' diversi partijiet interessati inkluż studenti, għalliema akademiċi u professjonisti li jaħdmu fil-qasam ta' childcare biex jikseb l-opinjoni tagħhom. Zammit Dimek ippreżenta il-femiet li huma resqu permezz ta' numru ta' proposti li ġew adottati fir-rapport. Fost dawn, Zammit Dimek enfasizza fuq il-ħtieġa illi l-għalliema mhux biss jiġu provduti b'riżorsi adekwati iżda wkoll li dawn jingħataw paga tajba u kundizzjonijiet ta' xogħol xierqa biex aktar studenti jkunu atterati jsiru għalliema. U għażid jgħid illi jekk dan ma jsirx ikun hemm riperkussjonijiet ħżiena kif ġew esperjenzati riċentement f'Malta meta l-Gvern kellu jiddependi fuq studenti minflok għalliema professjonali. Naffermaw anki ċenna hawnhekk il-Kummissarju dwar il-ħtieġa li ninvestu aktar fondi, tkellimna dwar aktar fondi, aktar finanzjament fil-perjodu finanzjarju li jmiss għaliex huma daw iċ-ċwievet ta' kif aħna inwasslu din il-programm għand numru dejjem akbar ta' żgħażagħ u studenti u bekk insaħħu wkoll l-identità Ewropea. Rigward l-edukazzjoni bikrija, Francis Zammit Dimek qal li meta żar ċentri ta' childcare f'Malta, diversi professjonisti enfasizzaw il-ħtieġa li mhux biss nofru dan is-servizz b'xejn, iżda wkoll li nattiraw aktar studenti biex jieħdu childcare bħala karriera sabiex nofru kwalità għolja ta' edukazzjoni lit-tfal.